Il-Gvern se jkun qed jisma' l-ħsibijiet tan-nies qabel jitnieda dokument tal-konsultazzjoni pubblika dwar riforma tant meħtieġa fil-qorti tal-familja e kif se ssir l-ewwel laqgħa għal dan il-għan fejn mistennija jiġu diskussi temi bħal proċeduri aħjar ġudizzjarja, l-aċċess u l-manteniment tat-tfal, il-kura u l-kustodja tagħhom, il-co-parenting u l-parental alienation fost ħafna oħrajn. Kulħadd huwa mistieden f'din l-ewwel laqgħa pubblika dwar ir-riforma fil-qorti tal-familja s-sibt li ġej fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Tabela. Din se tibda fl-10 ta' filgħodu fl-Università l-Antika l-Belt Valletta u qed tiġi organizzata mill-Ministeru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni u l-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-tfal. Dwar dan tkellimna mal-Ministru Michael Falzon li tenna dwar l-importanza ta' dan l-appuntament. Il-familja tibqa' l-pern ta' kull soċjetà, imma r-realtajiet jitbidlu u aħna b'din il-laqa ħankunu biex ngħidlek bdejna triq biex nagħmlu riforma f'dik li għal-qorti tal-familja u li nkunu hemmhekk ukoll għal diffikultajiet li jista' jinqalgħu meta l-familja jkollha ċertu diffikultajiet. L-impenn tal-Gvern huwa wieħed b'xogħol u wieħed b'saħħtu li fejn nistgħu ntejbu u verament nkunu man-nies hekk se nagħmlu. Daw kollha li jixtiequ jattendu u jipparteċipaw fid-diskussjoni għandhom iċemplu fuq free phone 80002056 biex jirriservaw post minħabba l-ispazju limitat u wieħed jeħtieġ jirreġistra qabel jattendi.